L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch irriġettat ċertifikat eċċellenti tal-ekonomija ta' Malta billi konfermat ir-rating ta' pajjiżna bħala A+ bi prospetti stabbli. L-esperti ta' Fitch Ratings, magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċ, sostnew li l-prodott domestiku gross ta' pajjiżna, jiġifieri l-ekonomija, mistennija tikber fl-2021 u l-2022. Filwaqt li nnutaw li t-turiżmu kien kajman minħabba l-imxija, dawn l-esperti internazzjonali nnutaw ir-reżiljenza ta' setturi oħrajn, fosthom tal-informatika u tal-qasam tal-proprjetà, li propju ftit tal-jemilu l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi qalet li f'Novembru il-beħ tal-proprjetà żied bi 18% fuq l-istess xahar tas-sena l-oħra. L-esperti ta' Fitch ollew l-istimi tagħhom għat kabbir tal-prodott domestiku gross. Fil-waqt li sena d-dieħla kienu oriġinarjament qed jaħsbu li l-ekonomija se tikber brata ta' 4.1%, issa qed jaraw li tkabbir se jkun ta' 5.4%. Dan fil-waqt li fl-2022 it-tkabbir stmat issa huwa ta' 3.9%, ftit iżjed minn dak stmat oriġinarjament ta' 3.5%. Fis-stqarrija l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fakkar li Fitch qed ibassru tkabbir għaż-żona euro ta' 4.5% fl-2021 u ta' 3.2% fl-2022 li jfisser li skont Fitch pajjiżna se jikber ferm aktar mill-medja Ewropea. Ir-rapport tal-Aġenzija nota wkoll li l-qatt f'pajjiżna baqa' kontrollat filwaqt li sostna li l-estensjoni tal-COVID Wage Supplement ser tkompli tissalvagwardja l-impjiegi. Fil-fatt, l-aħħar statistika maħruġa mill-Eurostat uriet li f'Ottubru li għadda pajjiżna reġa' kellu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Fitch ma qaditx lura milli tesprimi fiduċja fil-Gvern Malti talli kiseb l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej fl-istorja. Fi kliem l-esperti tal-Aġenzija Amerikana, l-ammont miksub huwa aktar mid-doppju tal-ammont li kien inkiseb minn amministrazzjoni preċedenti. Fitch innotat ukoll li pajjiżna kompla jsaħħaħ il-governanza u l-ġlieda tiegħu kontra l-ħasil tal-flus. Fitch qalet li pajjiżna mel progress sostanzjali fejn jidħol qafas ta' monitoraġġ fuq ċertu attivitajiet finanzjarji li jqanqlu suspett. Dan apparti li pajjiżna huwa meqjus bħala wieħed li laħaq mal-medja ta' pajjiżi li għandhom profil għoli fejn tidħol il-governanza. Fitch basret ukoll li d-dejn se jkun qrib is-60% u fil-medja tal-pajjiżi b'ranking ta' A. Dan apparti li kif qed jiġi finanzjat id-deficit, il-ħlas tal-imax se jkun ta' 3% ta' tħul tal-gvern, filwaqt li l-medja fost pajjiżi ta' ranking bħal ta' pajjiżna huwa eqreb il-5%. Fi tweet b'reazzjoni għal dan ir-rapport eċċellenti fuq l-ekonomija u l-amministrar ta' pajjiżna fi żmien ta' sfidi bla preċedent, il-Prim Ministru Robert Abela laqa r-rapport ta' Fitch. Innota kif Fitch olliet il-prospetti ta' tkabbir ekonomiku u rikonoxxiet il-ħidma tal-Gvern biex iwieġeb għall-pandemija li laqtet lil kulħadd. Dan apparti riformi li wettaq il-Gvern u l-fatt li pajjiżna kiseb id-doppju tal-fondi Ewropej miksuba 7 snin ilu taħt Gvern Nazzjonalista. Saħaq li dan kollu jtejjeb il-prospetti ta' pajjiżna. Intant fis-stqarrija l-Gvern permezz tal-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana qal li ċ-ċertifikat pożittiv li ngħata lil pajjiżna mill-Aġenzija Internazzjonali Fitch Ratings huwa konferma oħra tal-għaqal li bih tmexxiet l-ekonomija tagħna u l-finanzi pubbliċi f'dan iż-żmien ta' sfida. Il-Gvern innota li fil-waqt li pajjiżi oħra spiċċaw b'rating imnaqqas fosthom l-Slovakkja li bdiet is-sena bħal Malta A+ u se tispiċċa b'downgrade u prospett negattiv, għal kuntrarju Malta żammet rating għoli. Dan apparti li l-Italja u Renju Unit ukoll ingħataw downgrade minn Fitch. Il-Gvern innota wkoll li l-esperti ta' Fitch ikkonkludew għal kollox il-kontra li qed tgħid l-Oppożizzjoni Nazzjonalista, fosthom anki dwar il-pis tad-dejn. Il-Ministru Caruana tem jgħid li flimkien ma' titjib fil-qasam tal-governanza, fis-snin li ġejjin Malta se jkollha pedament sott għal tkabbir b'saħħtu.